Il-kandidata laburista Ramona Tart li indirizzat ukoll il-folla sabiħa li nġabret tal-attività politika l-ħamis filgħaxija f'Ħażebbuġ bħala parti mill-kampanja elettorali tennit li l-Partit Laburista qatt ma beża mill-forzi konservattivi fil-passat biex jikseb iżjed drittijiet u emanċipazzjoni għal faxex varji tas-soċjetà. Hawn irreferi tal-ġlidiet importanti fejn il-Partit Laburista kien protagonist bħad-dritt tad-divorzju u l-ħidma li segwit wara l-2013 bl-akbar qabża fid-drittijiet oħrajn ċivili. Apparti li il-pajjiż fuq saqajh, inkluż bl-akbar tkabbir ekonomiku minkejja l-isfidi internazzjonali. Dr. Tart għamlet referenza wkoll għal-liġi tal-IVF u l-emendi fiha li waslu għal suċċessi bla preċedent f'pajjiżna biex inħolqu familji ġodda. Konna emendajna il-liġi tal-IVF biex ma nħalluhomx jgħaddu minn din it-trauma. Permezz tal-emendi legali tal-IVF, il-koppja li ġiet titkellem fil-Konferenza Ġenerali tal-2022 u appellat biex in-nies jivvotaw għal dik il-liġi, illum għandhom ġmiel ta' tifla. Magħhom hemm l-1000 tarbija oħra. Fid-diskors tagħha hi wkoll tkellmet dwar il-protezzjoni tad-delizzi, anke dawk tradizzjonali bħal kaċċa, u qalet li hu biss il-Partit Laburista l-aqwa tarka. Fl-istess attività politika tkellem ukoll il-kandidat u ex-deputat Prim Ministru Chris Fearn li nnota kif din il-kampanja qed naraw ammont konsiderevoli ta' proposti. Minkejja dan stqar kif diversi istanzi il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel tiegħu il-proposti tal-Partit Laburista wara li jkun ħareġ diġà jattakkhom. U wkoll fakkar fil-mod kif tmexxiet Malta tul il-pandemija tal-COVID-19, anke differenti minn pajjiżi b'riżorsi ferm akbar, tant li rikonoxxietu bħala eżemplari anke l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa il-WHO. Wara li d-dinja għaddiet mill-akbar kriżi medika f'dawn l-aħħar mit-sena, il-kriżi tal-COVID, l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għamlet analiżi, għamlet studji mal-pajjiżi tal-Ewropa u mbagħad mal-pajjiżi kollha tad-dinja biex tara li huma dawk il-pajjiżi l-aktar bid-deċiżjonijiet li ħadu, l-aktar li salvaw ħajjiet waqt il-pandemija tal-COVID. Mill-Ewropa u mid-dinja, it-tieni pajjiż li l-aktar li salva ħajjiet bid-deċiżjonijiet li kien dil-gżira żgħira ta' Malta, mid-dinja kollha. Fearn taħarsa wkoll lejn kif l-aħħar sentejn kienu ta' sfida għalih u għal familtu, iżda b'rispett lejn istituzzjonijiet irremarka kif hu safa fil-mira ta' attakk internazzjonali b'allegazzjonijiet folots. Quddiem dan kollu Fearn temm jaqsam esperjenza ta' persuna li kelmitu u rrakkontatlu li bis-saħħa tiegħu anke personali u anke l-interventi u l-investimenti tal-Gvern Laburista fil-qasam tas-saħħa ġiet salvata ħajjet bina 3 darbiet.